Il-valutazzjoni li saret minn ditta privata dwar il-bdil tal-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Fortina kien fiha ineżatezzi u li meta twarrab dawn l-ineżatezzi, il-konklużjoni tal-valur tal-istima skont it-tekniċi li raw dan ir-rapport u ta' 8.2 miljun euro u mhux ta' kważi 3 darbit aktar. Dan hu l-ammont kważi preċiż li fil-fatt ħallas għall-bdil tal-kundizzjonijiet fuq l-art in kwestjoni. Dan kollu sostnih il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, Robert Vella, fl-laqgħa tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Biex tasal għal din l-istima l-Awtorità tal-Artijiet bdiet billi tifli l-valutazzjoni li saret minn ditta privata, li ma valutazzjoni l-istess awtorità ma kienx taf biha qabel ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Vella qal li riżulta li l-valutazzjoni ma saritx skont il-liġi għax ma kienx minn 3 esperti, iżda minn perit wieħed biss, kif kien ikkonferma wkoll l-Awditur Ġenerali nnifsu meta xehed quddiem dan il-Kumitat Parlamentari. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet innota wkoll li mill-25 domanda li għamlet l-Awtorità lil din id-ditta privata kien hemm numru ta' tweġibiet li Vella qal li ma kinux sodisfaċenti. Qal ukoll li kieku din l-istima bl-istruttura tal-Kumitat tal-Valutazzjonijiet li għandha l-Awtorità kienet jew tintbagħat lura biex tiġi rranġata bl-iskop li jitwieġbu l-mistoqsijiet leġittimi li kien hemm fuqha inkella tiġi miċħuda.